Fil-Berġa ta' Kastilja ġie siġillant ftehim ġdid ta' Childcare b'xejn li jkopri 4 snin u jlaħħaq il-278 miljun u 700,000 euro. Il-Prim Ministru Roberta Bela qal li dan il-ftehim jibni fuq dawk preċedenti u jkompli jżid l-investiment fis-servizz kull sena. Sostna li għall-Gvern iċ-Childcare b'xejn mhuwiex spiża iżda investiment fil-familji li qed jittraduċi ruħu f'aktar ġid ekonomiku u soċjali. Żied li l-Gvern qed jappoġġja l-għażliet differenti tal-familji anki permezz ta' miżuri oħra soċjali fosthom tax cuts konsekuttivi. Żidiet fiċ-Children's Allowance u tisħiħ tal-in-work benefit. Sallum kien hemm aktar minn 40,600 tifel u tifla li attendew għas-servizz ta' Childcare b'xejn. Tajna l-ewwel tax cut li kienet tolqot lil kulħadd il-ħaddiema kollha ta' dan il-pajjiż u mbagħad it-tieni tax cut rekord storiku. Tajnija għal dak il-familji kemm dawk li għandhom tifel jew tifla waħda, kontrarjament għal ried ħadd ieħor min-naħa tal-oppożizzjoni li dak li l-familji jrid jeskludihom mit-tax cut u min għandu żewġ titfal jew iktar se jkun qed jibbenefika minn tax cut li tħalli ġewwa butu fuq medda ta' kwarta seklu aktar minn 250,000 euro, 257,000 euro. F'pajjiżna qed jiġu allokati 210 sigħat ta' Childcare b'xejn fix-xahar, medja ta' 50 sigħa fil-ġimgħa għal kull wild. Il-Prim Ministru qal li dan jiddistingwi lil Malta minn diversi pajjiżi Ewropej oħra fejn ma jingħatawx l-istess sigħat ta' servizz b'xejn. Refera wkoll għal miżura ġdida li tinkludi l-ftehim, allowance ta' 520 euro fis-sena apparti l-paga li se tingħata lil kull childcarer li jitkellem bil-Malti. Qal ukoll li s-servizz ta' Childcare qed jagħti bażi importanti għall-iżvilupp edukattiv tat tfal. It-trobbija ta' tfal tagħna issaħħet. Difatti jagħmel intervent tajjeb ħafna l-Ministru fejn spjega il-kwalitajiet ta' trawwim tal-karattru li joffru Childcare Centers u barra fl-edukazzjoni formattiva ta' tfal. Enet ħafna lill-ġenituri wkoll, jiġifieri jekk nitħattu fuq il-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol żdieda drastikament. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri qal li studju tal-Bank Ċentrali juri li l-iskema ta' Childcare waslet biex 6,200 mara aktar daħlu fid-dinja tax-xogħol li jfisser kważi 180 miljun euro aktar dħul f'pagi għal familji. Żied li rata tan-nisa fid-dinja tax-xogħol illum laħqet kważi l-75% meta qabel l-2013 kienet taħt il-50%. Il-Kap Eżekuttiv ta' Jobs Plus Sirja Falzon qalet li bħalissa f'Malta u Għawdex hemm madwar 7,000 tifel u tifla li jattendu Childcare. Bħalissa u l-fuq minn 200 Childcare Center u daw ikomplu jiżdiedu ġeneralment matul is-sena u Childcarers daw il-fuq minn 1,500. Daw kollha ħajbenefikaw jew għandhom opportunità li jibbenefikaw minn dan il-ftehim il-ġdid. Dan il-ftehim ġie firmat bis-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għax-xogħol Joyce Timek, il-Kap Eżekuttiv ta' Jobs Plus Silja Falzon, il-President tal-Malta Chamber of SMEs Paula Bela u l-President ta' Childcare Center Providers Association Simon Zammit.